Ġie konsagrat isqof il-Patri Malti Sandro Overend para l-Vigarju Apostoliku ta' Bengazi u Sirenajka fil-Libja wara nomina mill-Papa Franġisku. Patri Sandro kien diġà jservi fil-pajjiż ġar ta' Malta e kif digrit li ħareġ f'Diċembru tal-2019 il-Papa kien innominah bħala Amministratur Apostoliku tal-Vigarjat ta' Bengazi. Wara tħabbira mis-Santa Sede segwita mill-Ordinazzjoni Episkopali, Patri Sandro se jkun qed jassumi ir-rwol ta' isqof. Dan mhux l-ewwel isqof Malti li assuma din il-kariga. E kif bejn l-1997 u l-2016 l-istess Vigarjat Apostoliku tmexxa mill-isqof Silvester Magro li miet f'Jannar tal-2018. Bħalissa wkoll l-isqof Awċi George Buġeja u l-Vigarju Apostoliku tal-Kapitali Libjana Tripli. L-Ordinazzjoni Episkopali saret fil-Parroċċa Franġiskana Santwarju Marjan tal-Madonna tas-Santo Kworf ta' Slima. Monsignor Sandro twilet f'ta' Slima nhar il-31 ta' Jannar tal-1959. F'26 ta' Settembru tal-1976 u ta' bidu għan-novizzat u għamel professjoni temporanja fit-2 ta' Ottubru ta' sena wara u għamel il-professjoni solenni fit-12 ta' Settembru tal-1982 u ġie ordnat saċerdot sentejn wara nhar id-29 ta' Ġunju. Monsignor Sandro kellu diversi ħidmiet fih dan l-Ordni u l-Provinċja waqt li serva bħala Ministru Provinċjali, Segretarju Ġenerali tal-Ordni u Rettur tal-Università Antonianum ta' Ruma. Għal dawn l-aħħar snin Monsignor Sandro kien ukoll qed iservi fil-missjoni tal-Ordni f'Bengazi fil-Libja.